L-eks Ministru Nazzjonalista u Osservatur tal-Politika Lokali l-Perit Michael Falzon iddeskriva bħala stramp il-fatt li kien deputat wieħed biss mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista li ddeċida li jitfa' ismu għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Dan l-għada li jgħalqu n-nomini għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. L-aħħar darbtejn li kien hemm telli għal kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm aktar minn deputat wieħed li tefgħu isimhom, iżda din id-darba differenti. Xej stramba, però naħseb deputat wieħed jagħmel sens li jkun hemm xi ħadd mill-grupp parlamentari. U bħalissa u lajta rridu xi ħadd minn barra u allura tħajru iktar nies li mhumiex qegħdin fil-Parlament. Chris Sajt ma kienx l-unika deputat nazzjonalista imħeġġeġ li jikkontesta. Fil-fatt pubblikament id-deputati nazzjonalista Claudio Grech u Marti Sportelli qalu li kienu mħeġġa li jikkontestaw. Il-membru parlamentari Ewropew Roberta Metsola wkoll kienet imħeġġa tikkontesta. Madankollu kemm Grech, Portelli u Metsola baqgħu jirrifjutaw sal-aħħar li jikkontestaw għal din il-kariga. Deċiżjoni li hija turija li ma jridux jieħdu responsabilità tal-Partit Nazzjonalista fl-istat li ħallih Simon Busuttil. Għamlu l-kalkoli tagħhom u l-kalkoli l-ewwel ħaġa jekk għandhom jaqbilhom xi tilgħu. U oħra kalkoli ieħor li jsiru wkoll jekk jaqbillek titla' issa jew darba oħra. L-eks Ministru Nazzjonalista Michael Falzon żied li l-istat ta' konfużjoni li qiegħed fih il-Partit Nazzjonalista issa huwa kawża tal-elezzjoni ġenerali u l-kampanja elettorali diżastruża. Ma ksibt kemm darba u saru ħafna żbalji fil-kampanja elettorali. Biex titla' fil-gvern tipperswadi n-nies li l-ħajja ħadd inbidel għall-aħjar. U naħseb li dan ma rnexxilux jagħmel il-Partit Nazzjonalista. Michael Falzon ixejjen ukoll argument li l-avukat Adrian Delija favorit mawħud fl-establishment għalkemm mhux kulħadd huwa xi ġdid tal-Partit Nazzjonalista. Ġdida fis-sens li qatt ma kien fl-istrutturi tal-partit, imma hija Adrian Delija jafuh in-nies u jafu kulħadd jafu. Dejjem kien nazzjonalist u tesserat, eċċetera. Żgur li mhu ġdid xejn Frank Portelli li tefa' ismu b'sorpriża fl-aħħar ħinijiet filwaqt li l-kandidat ieħor Alex Perici Kalaxxone ittanta jkun elett f'elezzjonijiet oħra mingħajr suċċess. Li hu żgur li l-ismijiet ftit li xejn qed iqanqlu entużjażmu u anke dawk li jiddefendu l-Partit Nazzjonalista xejn huma kuntenti. F'The Malta Independent, Daphne Caruana Galizja iddeskriviet din l-elezzjoni bħala ċajta u Ivan Camilleri qal li din l-elezzjoni għandha tkun posposta għax ċirkostanzi straordinarji jirrikjedu passi straordinarji.